Inselmilkom u nilqakom għall-iklat tajba u l-lum. Bi pjaċir ħalli nagħmel l-iklat tajba peress li huwa għada jum il-missier ma' Missier Ryan biex insiru nafu l-Ryan iktar u nsiru nafu minn fejn ġej u minnu propju Missier Ryan. Kif inti Tony? All right, jena. All right. Inti naħseb l-iktar li ħareġ jiġbaħ bejnek u bej Frida l-mami tiegħu, inti il-television ma jdejqekx Frida tistħi iktar. Ejwa, Frida m'għandekx ċans tidher. Vera tkun irridu nkunu vera sraqna xott tagħha biex. Eżatt, biex tidher. Tintaqa' ma' nies min jgħidlek jiġbaħ lilek, min jgħidlek jiġbaħ. Jiena nara jiġbaħ it-tnejn bħal speċi fim. Imma f'daw l-affarijiet iktar lejn naħa tiegħek. Mela ħalli nibdew di intervista però forma tal-logħba naf illi issegwiha inti ġifieri taf. Ħan nippreżentalek il-menju tal-Aroma Restaurant. Tażel starter, main course u dessert. Inti li kell tħobbu. X'jidlek hu. X'ta tażelek bħala l-ewwel platt? Mela l-ewwel platt octopus and garlic. All right, mela ħanibdew bil-qarnit. Ħalamejn mixed grill. Mixed grill u dessert x'tieħu dessert? Dessert Xi tħobb? daqsxejn ġelat. Tajjeb, ġelat. Jaqqat kollox wara dak. Tajjeb, flavors differenti, tajjeb, ħalli fidi. Mela, ħalli nibdew bil-mistoqsijiet. Mela, Ryan huwa żgħir wara 3 tfal. Sewa. Kif ma kien pjanat jew kienet sorpriża għalikom? Le, pjanat Ryan kien, fehmni. Imma ma tafx inti tippjana, u mbagħad skont jiġi, u ġi Ryan. Tajjeb. Inti l-kritiku tiegħu, inti tara kull programm kemm li jippreżentaw anke li forsi jkun mistieden fih, u naf li Jieħu gost biha huwa. Ija, jistennija. Kritika jieħu pjaċir biha, hekk jgħidli għanqas darba ma tiġix issiru, ma tarġax tirrepeti ruħha. Allura jieħu gost ħafna biha. Le, ma jaqbiż li xejn, U kollox tara. Ejwa, ma jaqbiż li xejn. Anka li l-ek nikritika u jgħidlek ukoll. Naf. Inti ħdimt fis-servizz, ħdimt fl-armi, naf li l-armi għadha tfisser ħafna lejk. 43 sena għamilt fis-servizz. U kellek iġġissu bil-oħra li daħlu fl-armi, imma Ryan le. Kif ħatta xtaqtu li jidħol? Le, fimni, xtaqtu. Għannet jemxie fuq il-passi tiegħi u bħal speċi. Infatti, għandi t-tifel, jgħat Lieutenant Colonel u jgħat. Il-Mark li huwa ta' qabel Ryan. Ta' qabel Ryan, eżatt. Kbir ma baqax, mbagħad sefer kien. Għadu hemmhekk dak Mark. Inti ovvjament naf li beta tkun fitri, mhux l-ewwel darba li tisma' min ikun jaf u min ma jkunx jaf xi ħadd jew jgħid fuq xi ħaġa fuq il-programm jew fuq Ryan stess. Ġeneralment kollha jkunu jafu. Għax anke ġieli smajna pereżempju ara il-mamma u l-papa ta' Ryan dawk ara għaddejjin. Tkunu ħriġtu pereżempju. U ġieli anke ġew nies fuqna ta' jifirħulna tal-programm u jgħidu kemm għandu programm sabiħ. Qed tifhem li jħobbu u speċjalment l-anzjani jħobbu ħafna. Ma nafx għaliex imma għandhom ġibda lejn. Tajjeb. Intom il-belt. Inti u anki l-mara, anki Frida. It-tnejn il-belt aħna. Xi tgħidilna fuq il-belt dari u l-belt illum? Inti taf ovvjament żminijiet kif intqajtu inti u l-mara pereżempju. Differenza kbira. Ħanajdlek fejn għajna l-mara. Sa darjali nimxu wara xulxin. Dak iż-żmien darjali konna nippassiġġjaw, telajnu niżin darjali, mbagħad konna nintefaw il-premier. Illum il-ġurnata madux jesisti ġifiri, nintapaw kien ikun hemm l-orkestra, u naħdu xi drink hemmhekk noqogħdu npallaw kif qegħdin nagħmlu bħalissa jiena minn fuq il-mejdek. Imma mimlija bin-nies kienet tkun filgħaxija, differenti ferm illum. U kemm domtu warajja imbagħad hekk ħanidħol naqra fuq minn dak. Jax imbagħad jiena kellim ur il-Ġermanja, ġifieri għamilna xi 3 snin jew 4 rajjes. Però mbagħad ġejt bil-preparazzjoni nkelli ninżel mill-Ġermanja biex niżżewweġ u nitilgħu flimkien nerġgħu titla' l-mara miegħi, però ma kienx jaqbilli. Qed tifhem allura taħjar nitla' nagħmel 3 xhur li baqali milli nitla' nagħmel 3 snin. Biex hekk. Qed tifhem allura. Intom fit-2 ta' Aprilli għadda għalaqtu 50 sena miż-żewġin. Grazzja tal-ħanin Alla. Eżatt, ejju, vera. Imma efhem ma nafx kemm ħajamlu għallum li ta' ġifieri ta' 50 sena, imma ikun hemm l-ups and downs ta' kulħadd ġifieri għal
Ma xaħat t-ċedi, għaxek ma t-tistax ikun, xaħat t-ċedi. Min jaf kemm iġiledna d-bda 50 sena ta' Għawajja, fera. Bux kullħat kollu Kulħadd, xirajt, ma insomma, ma rajt nirranġaw għana. Kif, meta tħares imma l-urek 50 sena? 50 sena. La għaddaw 50 sena minn fuq, tisasab kam għandi zmienu ġifiri, izzaw 24. Imma għadek tengod, għadek raġel smart ħafna. Naħseb l-armi u kol tejn. Mux tejnek l-armi, l-armi mux tejnek bis, jien naf namel kollox. Kollox. Per eżempju l-modija, naf li espert inti fija. Ejwa, ejwa. Anki inġel jien namela modija. Jien namela. Għattefem ġifiri ma, għara, xej, l-armi tal-mek tamel kollox, meta tkun msifer inti t-tamelom, t-taħsa ħwejġek, t-taddi ħwejġek, kollox t-tamel inti. Ġili anka sajjar trid inti, ma jkollokx il-cookhouse, bħas pjaċi, il-kxina ta' servizz, titgħallem, trid u ma tridx, bil-ġom musa doħat. Maħmux ma s-saħtibqa, ġifiri, il-servizz jgħalmek. Infatti, t-tifel li għandi u koll, l-istess bħali, Markenni kollox jgħamil l-istess, kollox jgħamil għandu, mandu bżonna ħadd. Tajjeb, għada jom il-missir? Sewa? Kif jek tħares lej din il-ġurnata? Ovvjament inti missir ta' erba. Mux bħalġranet l-oħrajn. Ja festa, ma insomma dal-festi ta' għarra jamlu, jum il-missir, jum l-om. Efimni, imma kol festa sabiħa naħseb hija opportunità li anke tiltaqgħu, taf kif u ġifieri u taħseb anke fil-missiriet, per eżempju, anke minn il-missiriet li m'għadhomx magħna. Dak bla dubju. Mhux hekk? Ġifieri iċ-ċimiterju ħamorru żgur. Bla dubju. Kemm ħabba missier u kemm ħabba missier Frida u ġifieri dak dejjem kull. Eżatt. Isma' Tony, jiena il-ħin skada aħna ngħidu ħafna. Meta nintaqgħu jien nixtieq nirringrazzjak, nixtieq nawguralek sirna nafu daqsxejn lilek il-Frida l-kemm mhix qiegħda hawnhekk imma xorta mhix qiegħda quddiem il-kamera ma xorta ovvjament. Inselmula minn hawn. Inselmula minn hawnhekk. Nixtieq nawguralek minn qalbi għal-jum il-missier naf kemm inti missier dedikat għat-tfal kollha u għall-familja ġifieri jalla l-missirijiet kollha ikunu bħalek. Nawguralek għal-jum il-missier lilek il-missirijiet kollha ovvjament nieħu l-opportunità li nawgura Happy Father's Day il-papa. U ovvjament kif diġà qed il-papajiet kollha li m'għadhomx magħna fosthom in-nannu tiegħi. Jien nixtieq ngħidilkom biex tibqgħu magħna għaliex dalwaqt għandna wkoll il-VIP House ta' Ivan De Battista, l-attur Ivan De Battista ħajkun hawnhekk magħna flimkien ma' Oliedu, se nsiru nafu daqsxejn x'se jagħmel għadha fjew il-missier u kif inhi d-dar tiegħu naqtaw il-kursita wkoll ta' kif u fejn jgħix Ivan ibqgħu magħna.